F'pajjiż tas-sew bilingwi, nistennew li l-Malti u l-Ingliż jintużaw f'korrispondenza uffiċjali u fil-kampanji edukattivi u pubbliċi, fil-formoli u fil-fuljetti li jitqasmulna u f'avviżi oħra. It-tim tagħna ltaqa' ma' Thomas Patch sabiex jistħarreġ aħjar il-qagħda tal-bilingwiżmu f'Malta u l-ħidma li qed issir f'dan il-qasam. Bilingwiżmu nifhmu pajjiż bħal Malta li fih għandek aktar minn lingwa waħda użata. Għandek żewġ lingwi, bilingwiżmu, għalhekk bi għax qed jirreferi għal żewġ lingwi. Għandek il-Malti u l-Ingliż li huma użati f'livell uffiċjali. Qabel xejn għandek il-Kostituzzjoni li qiegħda tagħti status lill-Malti bħala lingwa nazzjonali, imbagħad qed tagħmlu uffiċjali wkoll flimkien mal-Ingliż. Issa mhux biżżejjed nieqfu ma' dak li tgħid il-Kostituzzjoni, ma' dak li nsibu fil-liġijiet tagħna. Importanti li dak li hemm miktub fil-liġi jissarraf fil-prattika. Mela jixraq ħafna illi jekk inti iddur madwar pajjiżna tkun imdawwar biż-żewġ lingwi uffiċjali tagħna, bil-Malti u bl-Ingliż. U din qabel xejn trid issir permezz tal-senjaletika ta' madwarna, it-tabelli ta' madwarna, l-stickers illi naraw madwarna, tajjeb illi dawn ikunu rifless ta' dak li huwa uffiċjalment pajjiżna, bilingwi. Il-Kunsill qed jaħdem ħafna flimkien mal-Gvern fuq proġetti infrastrutturali. Hawn nifosthom pereżempju il-ċentru tal-onkoloġija, illi hemmhekk ħdimna biżħab ma' nies esperti fil-qasam mediku biex fassalna tabelli biż-żewġ lingwi. U allura meta tmur f'dak l-isptar tħossok aktar f'Malta il għaliex qed tara madwarek iż-żewġ lingwi. U għaliex importanti da? Importanti wkoll għaliex indirettament inkun qiegħed jinfluwenzana kif. Jekk inti ħaddur mal-postijiet pubbliċi u ħatara pereżempju administration biss miktuba, huwa ovvju illi inti dik ħad tidħollok u tibqa' tuża administration u amministrazzjoni bħala kelma ma tużajjix. L-istess pereżempju ħruġ u dħul, entrance u exit. Importanti ħafna illi il-Malti jidher mal-Ingliż ikun viżibbli aktar madwarna mhux biss biex nirriflettu dak illi hemm fil-liġi, imma biex insarfu fil-prattika dak illi aħna. Proġetti oħra li ħadem il-Kunsill apparti l-ċentru tal-onkoloġija qed jaħdem bisħab mal-Ministeru tal-Ambjent fuq il-tabelli tal-parks, jaħdem ukoll it-tabelli tal-Esplora, li hemmhekk saret biċċa xogħol tajba ħafna mill-ġdid għaliex għandek il-Malti żviluppat fil-qasam xjentifiku, dik hija xi ħaġa tajba għal-lingwa. U għandek anke tabelli oħrajn pereżempju fiċ-ċentri tas-saħħa. ċentri tas-saħħa li qed jiġu rinnovati qed jitwaħħlulhom tabelli biż-żewġ lingwi biex il-Malti u l-Ingliż ikunu dejjem aktar viżibbli madwarna. Huwa importanti li anke għal barranin li jgħixu fostna li jkunu jafu il-Malti, jkunu jistgħu jikkomunikaw bil-Malti magħna, jikkomunikaw b'Malti bażiku. U tabella, sempliċement tabella, tgħinhom ukoll biex jambjentaw aħjar ruhom f'pajjiżna. Aħna nixtiequ ħafna li b'mod standard, kull proġett infrastrutturali li jkun se jsir f'pajjiżna ikun qed japplika dan il-prinċipju tal-bilingwiżmu, illi jekk għandek senjaletika, jekk għandek tabelli f'dan il-post, jintużaw iż-żewġ lingwi fihom. Nixtieq ukoll il-Gvern li meta jniedi kampanji pubbliċi, kampanji edukattivi maħsubin lokalment, juża wkoll jammidhom b'ismijiet bil-Malti. Pereżempju għalfejn Sort It Out, għalfejn Green Your Life. Dawn l-ismijiet huma sbieħ għal kampanji barranin, imma f'Malta jixraq li mal-isem bl-Ingliż ikun hemm primarjament isem bil-Malti, isem lokali. Kemm hu sabiħ pereżempju r-Restawra Darek, illi inti għandek proġett tal-Awtorità tal-Ippjanar mammet bl-isem bil-Malti. Il-Kunsill joffri s-servizzi tiegħu anke lill-privat. Jekk hemm entitajiet u kumpanniji li jemmnu f'dan il-prinċipju tal-bilingwiżmu li l-Malti jużawh mal-Ingliż, juruh jagħmluh viżibbli aktar mal-Ingliż,
aħna idejna miftuħin nilqawhom biex naħdmu magħhom. Aħna lesti li nkunu qegħdin hemmhekk bisħab magħhom biex ngħinuhom fejn tidħol terminoloġija, anke għax il-Kunsill għandu kumitat speċjalizzat fuq it-terminoloġija, u nkunu nistgħu ngħinuhom ukoll fuq kif juru iż-żewġ lingwi, illi l-Malti jkun fuq u l-Ingliż jiġi taħtu, jew li l-Malti jkun fuq ix-xelluk u l-Ingliż jiġi fuq il-lemin. Anke nidħlu f'dak l-aspett biex kemm jista' jkun il-ħaġa tkun standardizzata minn post tal ieħor dejjem inti tara iż-żewġ lingwi preżentati b'mod pulit u b'mod li inti xorta waħda tista' tifhem u taqra mingħajr diffikultà iż-żewġ lingwi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.